Ir-rappreżentanta Maltija l-Eurovision Song Contest ta' din is-sena, Mirjana Conte, waslet f'Basel l-Iżvizzera fejn mit-tlieta jibdew il-provi għal prestazzjoni tagħha fit-tieni semifinali. TVM News ħar reazzjonijiet ta' Mirjana qabel ma ħallit Malta. Nemmen li Malta ma jkollniex ħafna idea sakemm nitilgħu hemm barra, l-preparamenti li jsiru Malta hemm barra jsiru 10 times as big, jiġifieri tkun fil-ħin, kollok ħafna iktar rehearsals, jiġifieri tours kienu a very good preparation tal-vibe li ħajkun hemm f'Basel. Eċita ta' mens, I'm very overwhelmed, għandi ħafna emozzjonijiet u vera kuntenta biex nirrappreżenta l-pajjiżi fl-aħħar wara l-5 darba li provajt. Il-kap tad-delegazzjoni Maltija Gordon Bonello spjega li l-kanzunetta Serving ħarġet mill-Malta Music Exchange Camp is-sena li għaddiet. B'organizzazzjoni tal-PBS, l-Exchange Camp ra awturi minn madwar l-Ewropa jikkollaboraw ma' artisti Maltin. Rajt l-iżvilupp ta' Mirjana Conte daw l-aħħar 5 snin, rajta tikber u fl-aħħar waslet hawnhekk. Dan huwa lan tal-PBS fl-aħħar mill-aħħar. Għada filgħodu fis-7:30 filgħodu ħajpikjawna ħammorru għall-ewwel rehearsal mal-ewwel fuq l-istage ġewwa Basel u mbagħad inkomplu bil-ħidma tagħna sakemm naraw lil Mirjana tirrappreżentana fit-tieni semifinali tal-69 edizzjoni tal-Eurovision Song Contest. Il-PBS qed jistieden lill-ammiraturi tal-Eurovision biex jingħaqdu fi Pjazza San George għal Eurovision Fan Zone fejn se jintwera l-Eurovision fuq big screen bidħul b'xejn. Mirjana Conte se tkanta l-kanzunetta Serving fid-9 post fit-tieni semifinali tal-Eurovision Song Contest 2025 fil-15 ta' Mejju. Il-finali f'Basel l-Iżvizzera se ssir fi 17 ta' Mejju.